Illum reġet rebħet Malta. Dalgħodu l-Qorti tal-Appell għadha kif ikkonfermat dak illi ilna nitolbu aħna illi l-Avukat tal-Istat għandu id-dritt u d-diskrezzjoni illi jmexxi u jiftaħ il-kawża biex jinġabru il-flus tal-poplu Malti mingħajr id-direzzjoni ta' ħadd. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara l-2 filgħodu l-Partit Nazzjonalista rebaħ l-appelli jagħmel fil-ġrieda biex jinġibu lura l-miljuni li nsterqu fil-frodi ta' Vitals u Stewart. Dan kif il-qorti presiduta mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħalfin Giannino Caruana De Maio u Anthony Ellul ikkonfermat dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista. Il-qorti fil-fatt ikkonfermat li l-Avukat tal-Istat huwa fid-dmir li jaġixxi u jieħu il-passi neċessarji biex jibda l-proċeduri dwar is-serqa tal-isptarijiet. Bernard Grech sostna li l-Prim Ministru ma rridx jiftaħ din il-kawża u l-qorti issa qalet li fil-fatt l-Avukat tal-Istat jista' jiftaħ din il-kawża mingħajr l-intil ta' ħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li mill-ġdid kien il-Partit Nazzjonalista li ħadem fl-interess tal-poplu fil-waqt li Abela baqa' m'għamel xejn, anzi prova jiddefendi il-korrotti u l-frodi li sar quddiem il-qorti. Bernard Grech fisser kif din hija kisba oħra tal-Partit Nazzjonalista illi minkejja li qiegħed fl-oppożizzjoni xorta qed jaħdem għal ġid tal-poplu kollu. Irnexxielna nġibu dak illi stajna nġibu mill-oppożizzjoni. Ma stajniex niftu l-kawża aħna għall-400 miljun, ma stajniex inġalu lil Robert Abela jagħmilha tajnih l-appoġġ tagħna. Però rajna x'nistgħu nagħmlu. U aħna ma bqajniex idejna fuq żaqna. Aħna morna fil-qorti u tlabna l-qorti tiddikjara li l-Avukat tal-Istat wara li aħna għamilnilu anka l-protest ġudizzjarju biex hu jiftaħ il-kawża baqa' ma fetaħiex għax qalilna illi huwa m'għandux id-dritt li jiftaħ il-kawża jekk ma jtix istruzzjoni tal-Prim Ministru. Aħna morna l-qorti u l-qorti tatna raġun. Min-naħa tiegħu x-Shadow Minister Adrian Delija sostna li din il-battalja kontra l-frodi li jagħmel il-Gvern ilha li bdiet numru ta' snin ilu u l-qorti dejjem sabet li l-Partit Nazzjonalista kellu raġun. Il-Gvern qatt mariet illi jimbnew it-tliet sptarijiet, qatt mariet illi jagħti l-aqwa servizz tas-saħħa lill-poplu Malti Wawċi. Il-Gvern rid biss kellu pjan premeditat biex jisraq biex jiddefrawda il-poplu Malti Wawċi. U dik il-kawża konna rbaħnija billi ġibna lura 3 sptarijiet. Imma ma kienx biżejjed għax aħna ridna nuru li dak li huwa tal-poplu ma jħodu ħadd. Dan il-każ kien tressaq is-sena l-oħra mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u mid-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija. L-Avukati Edward De Bono u Nicolas De Bono assistew il-Partit Nazzjonalista.